Għadna kemm għaddejna ċelebrajna lejt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Verament, il-qawmien, ħanitkellmu fuq il-qawmien. Il-qawmien fil-ħajja tagħna tal-Kristjaneżmu hemm 3 aspetti fih. Min għamel il-kors, għandna kors aħna, The 6 Pillars of the Christian Faith. Għaw min għamlu għaw? Kważi kollha, thank God, ġifieri iktar ħadd ifhmuni. Li il-qawmien, resurrection, hija waħed mill-pilastri tal-Kristjaneżmu li mibni l-Kristjaneżmu fuq. Sewwa għax mietu ħafna nies kbar, imma wieħed qam, halleluja, li huwa Alla nnifsu Sidna Ġesu Kristu. Mela aħna iċċelebrajna u niċċelebraw l-ewwel qawmien tal-Passat li nedulu dak li ovvjament għamel għalina Sidna Ġesu Kristu miet u rxoxta. Dak li niċċelebraw u ġustament li għandna niċċelebrawha għax hija li torbot dak li aħna illum il-Kristjani, dak li għamel għalina Kristu, li mill-mewt għaddejna għal-ħajja u literalment mill-mewt għaddejna għal-ħajja bil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri dik hija xi ħaġa li aħna nibqgħu niċċelebrawha. Imma hemm aspett ieħor li huwa qed ngħixuh preżenti, il-qawmien preżenti. Meta Ġesu fuq is-salib qal it is finished, x'għamel? L-Ispirtu tiegħu ħareġ. ċeda l-Ispirtu tiegħu ħareġ. U l-mument li l-Ispirtu tiegħu ħareġ propju fejn ġi fina. Jiġifieri l-Ispirtu tal-Alla propju mal-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu sab ruħu fina. Jiġifieri u mal-qawmien aħna rxuxtajna. L-Ispirtu tagħna rxoxta dejjem għal min jaċċetta l-Sidna Ġesu Kristu. Sewwa jiġifieri dana ma jmurx awtomatikament, huwa għal min jaċċettah dan l-Ispirtu tal-Alla permezz ta' dak li għamel Ġesu għalina, u hemmhekk għandna t-tieni qawmien. Il-qawmien preżenti li għandna verament għax nifirħu, mhix just a knowledge ta'. Għaliex dan huwa li jenna f'din il-ħajja mimlija stress, mimlija ansjetà, inċertezzi li qegħdin ngħixu fiha, u ma nistux ngħidu li m'għandniex qawwa u li naqgħu taħt dan kollu, we are above iċ-ċirkostanzi, dik li ħanaraw. Imma hemm aspett ieħor, hemm it-tielet aspett huwa il-qawmien tal-futur. Li huwa tama sabiħa wkoll li hemm qawmien mill-imwiet ħajkonna ġisem glorjuż ukoll dak li sar f'Ġesu Kristu literalment ħanaraw isir f'ħajjitna. Jiġifieri hemm it-tielet aspett tal-qawmien, il-qawmien tal-ġisem tagħna mill-ġdid bħal mowwa ta' Ġesu u meta aħna mmorru ngawduh għal dejjem. Imma ħan nitkellmu ftit fuq dak li qegħdin ngħixu issa. Għaliex dil-ħajja bil-kotra, dan il-qawmien, resurrection power propjament, sewwa li qegħdin nitkellmu propju fuq l-Ispirtu Santu, resurrection power. Ġifieri meta aħna iċċelebrajna lejt, ejja ma nifqux hemm, nifqu biss x'għamel Ġesu u qamm il-mewt. Issa il-continuation, il-frott ta' dak li sar irridu ngħixuh issa, minn issa. Minn issa, ġifieri, all right, raħsna mistrieħa aħna li għandna l-Kristu li ħanispiċċaw ħdeħ fl-eternità. Imma ejja ma qogħdux nistennew li immutu u mmorru biex ingawdu dak li Ġesu għamel mal-qawmien, nistgħu nibdew minn issa u ħanaraw l-Iskritturi. Ġifieri ejja nifirħu, nippreparaw ruħna għal dak li prattikament qed jiġi profetizzat fuqna wara kollox, il-qawwa li ħanaraw, li ħanitilgħu minn livell għal ieħor, l-Ispirtu tal-Alla mhux preżenti biss irid ikun jimmanifesta. U meta aħna nafu dan kollu,
Stalina li naraw li dan qed isir. Sewwa, mela rajna li Ġesu tal-Ispiritu tiegħu, he gave up his spirit mal-mewt tiegħu. U aħna li minna issa omna spiritualment bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Ħanaqraw Rumani 8, ejja ħanibdew bil-kelma tal-Alla. Rumani 8 u naraw pratikament eżatt x'hemm miktub. Minn vers nistgħu nibdew minn vers 11. Mela, jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet, l-Ispirtu ta' dak li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jammar fikom, pratikament jammar fikom, sewa qiegħed fina, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet, mela dan l-Ispirtu huwa Alla stess qed jgħid, li qajjem li Kristu mill-imwiet, iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Ġifieri, l-istess li ġara l-Ġesu ħajjiġri lilna b'din il-qawwa tremenda tal-preżenza tal-Alla. Ġifieri, ejja nippruvaw nikluha sewwa din l-Iskrittura. Hekk mela ħuti, aħna m'għadniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem. M'għandna l-ebda skuża li ngħidu isma' aħna m'għandniex il-qawwa li ngħixu bħal Ġesu. U għax Ġesu kien Alla, allura lek qatt ma żbalja. Vera, imma kien fil-ġisem ukoll. Kellu l-ġisem ifixklu. Kellu tentazzjoni, eżatt, bħal ħadd ieħor. Ġifieri m'għandniex skuża li ma nagħmlux, ma nħallux l-Ispiritu Santu jimmanifesta minn ġo fina. All right, għax aħna m'aħniex Ġesu, anzi, l-istess Spiritu. L-istess Spiritu qed jaħdem fina. Ejja ma nħallux l-għadu ifesfes gideb li neħinna l-kuraġġ u li u forsi qiegħed għal ċertu nies biss. Le, ma qalx hekk hawn, qiegħed għal kulħadd. Mela, hekk mela ħuti aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem, għax jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu. Mela, li kieku ma sarx dan il-qawmien, konna mmutu x'il-ġisem ma fih l-ebda qawwa. Anzi, ifixkinna, mejjed. Imma permezz ta' dan il-qawmien li seħ u l-Ispirtu tal-Alla ġie fina f'kull min jemmen fih, issa għandna qawwa li ma nidinbux. Ġifieri, jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, ma jistax jifhem x'aħna qed ngħidu bħalissa da kollu konfużjoni. Le, sewwa, imma aħna grazzi mulej li qed nara hawnhekk bħalissa kollha nafu x'qed ngħidu. Ġifieri li konna mejtin, mitlufin, skont il-kelma, u erġajna irxuxtajna ma' Kristu il-mument li aħna mitna għad-dinja, mitna għal dak li konna, u erġajna sirna kreaturi ġodda, il-mument li aċċettajna l-Kristu ħajjin għal dejjem. Min dan it-tieni aspett ta' qawmien bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li qegħdin ngħixu issa, joħodna l-eternità kontinwament dak bit-tielet qawmien tal-ġisem tagħna ngawdu lil mulej għal dejjem. Ġifieri, meta Alla qal għandi pjanijiet għalikom, pjanijiet sbieħ ta' futur mimli ġid u mhux ta' ħsara. Jibda minn hawn. Min issa, il-moment li aħna sirna parti mill-familja tiegħu. Ġifier u jibqa' sejjer minn hawn għall-eternità. Spiċċat il-mewt, spiċċa li kien kreaturi ġdida fi Kristu. U mhux bil-qawwa tagħna, ġifier m'għandniex dak jien naf tistragilja biex tara kif ħatgħixha din il-ħajja. Kristu tagħna l-Ispirtu tiegħu fina biex jieħu ħsibu. U x'jedilna Ġesu? Emmen. Biss.
ħanaraw skrittura oħra fuq dik, imma ħankomplu di. Il-ġisem mejjed x'inhu? Li nibqgħu nesperjenzaw id-dnub il-ħin kollu. Sewwa li m'għandniex skuża li aħna nistgħu nibqgħu nagħmlu għadi. Għax intom, ħankomplu hawnhekk, mela, dawk kollha li jmexxihom l-Ispirtu tal-Alla huma wlied Alla. Mela intom wlied Alla. Wow. Ejja nħalluha tinżel di. Wlied Alla mmexxijin mill-Ispirtu Santu. Għax intom ma rċivejtux l-Ispirtu isimgħu li jwassalkom għal jasar. Hemmx jasar. Alla tana l-wedid tiegħu. Tana l-paċi tiegħu. Hekk għalinna Ġesu ħanħallilkom il-paċi u tana l-pjanijiet tiegħu. Issa stalina biex nimxu fihom. Il-wedid qegħdin miktubin. Fl-intimità tagħna ma' l-Ispirtu Santu ħajorik dawn il-wedid u jirrevelahomlok. Mhux se jkunu konfużi għax l-Ispirtu tal-Alla għalhekk qiegħed hemm dan l-Ispirtu li ħallinna. Ġesu dak li kellu l-Ispirtu. L-Ispirtu tiegħu imexxih, l-Ispirtu tal-Alla jmexxih kontinwament, iqum filgħodu, jmur jisma' xi jrid, ħalli jkun jista' jimmanifesta l-ġurnata tiegħu skont l-Ispirtu Santu. U dik hija l-qawwa tal-qawmin li aħna għandna fina li nħallu propju dan l-Ispirtu tal-Alla ikellimna u jmexxilna l-ġurnata, no matter what iċ-ċirkostanza. Li ħafna drabi kun hekk noqogħdu nħarsu madwarna jkunu too much. Imma għalhekk Ġesu kien jaf għal xiex diħel fuq dak is-salib, x'kien qed jara lina, ma xi issa nħabtu wiċċna. U grazzi mulej illum qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tal-Alla, jinterċedi għalina u aħna qegħdin fil-livell fl-Ispirtu miegħu. Għax hekk kif inhu hekk aħna f'din id-dinja. Kemm hu sew li dawn l-affarijiet niftakruhom, nafuhom, imma bżonn li niftakruhom biex nibqu sħaħ. Mela, imma intom irċivejtu Spirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Dan l-Ispirtu jixed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna wlied Alla. Jekk aħna wlied, aħna wkoll werrieta ta' Alla nnifsu. Wow. Għandu limitu Alla. Mamma mia. Mela aħna bla limitu fih allura. Ommi ma. Wow. Aħna werrieta tiegħu. Mela la hu bla limitu, aħna bla limitu aħwa. Werrieta ma' Kristu la darba aħna mbagħtu miegħu biex miegħu nkunu glorifikati. Alleluja. Mela hemmhekk qegħdin seħ, il-resurrection fina, il-resurrection. Sewwa il-qawmien li gawdejna mal-mewt u l-qawmien ta' Sedna Ġesu Kristu aħna qed ingawdu issa minnu. L-istess qawwa li ħadmet fil-passat, din l-istess qawwa għadha kontinwament f'kull Kristjan. Din rridu nżommu. Mela, qawmien mhijiex just avveniment, right, li aħna niċċelebraw, imma hija realtà. Realtà li aħna qegħdin ngħixu permezz tal-Ispirtu Santu. Ara kemm aħna prezzjużi ta' kif għamilna l-mulej. Maħniex komuni. Anzi. Poplu mqaddes, qaddis, rjali, hekk isejħinna l-mulej. Wow. Mela, x'realtà issa li tħanna fiha, tajjeb toqgħod tgħid realtà sabiħa, glorjuża. X'ġara meta ġejna set apart propjament b'dan il-qawmien? X'għamilna speċjali? X'għamilna ġdid? Għax hekk ma saritx trasformazzjoni u għadna l-istess. Ma ħanaraw xejn. U ħafna drabi hekk inħossuna, hekk aħna, hekk naraw madwarna u li m'għandix tkun hekk. Għax għalhekk aħna qegħdin nippreparaw irwieħna
f'din l-ewwel session għax nafu kemm ħanisimgħu kliem fuq il-qawwa tal-Ispirtu Santu u hemm bżonn li f'din l-atmosfera nirċievu ħalli ma noħorġux minn hawn ġew kif tħallna. It-trasformazzjoni hekk maħniex qed narawha ejjew nagħmlu illum commitment li ngħid jien ma rridx nibqa' hekk. Dak kollu li qed iżommok dawn, dak kollu li qed iżommok staġnat jiqafaw. Dik l-awtorità li tagħna sina Ġesu Kristu li fismu aħna nistgħu ngħidu hekk, nikkmandaw il-ġurnata tagħna skont il-kelma tiegħu, skont il-qawwa tal-Ispirtu Santu, bid-dem ta' Ġesu fuqna biex jipproteġina, l-anġli tiegħu qabilna warajna imexxuna. Xi jrid iktar il-Kristjan? Imma kollox bil-fidi. Kollox bil-fidi għax Ġesu dik ġej jifittex. Il-fidi ta' mhux kemm ħdimna lih, il-fidi fih. Biex stajna nagħmlu u nwettqu il-pjanijiet tiegħu. Il-pjanijiet sbieħ li għandu għalina. Mela, x'inbidel? Kif naħsbu? Issa b'dan il-qawmien aħna nħossuna suppost bil-ġuħ għal-mulej, irridu naqraw iktar il-kelma tiegħu, irridu nitolbu iktar, nħossuna li rridu nitolbu iktar f'isem Ġesu Kristu verament naraw għas-seħħ hawn ġew. Ir-revelazzjoni li aħna hekk kif qed nitlob, jien qed nitkellem Alla nnifsu. Daw ir-rikkezzi rridu narawhom u nħadmuhom l-aħwa ta' mhux kemm huma sbieħ qed nitkellem Alla mbagħad. Għattalb ma jiġi ħadd, skużi ta'. Għax ma tistax ma tgħidix, knisja rikka b'saħħitha, dik l-ewwel ħaġa bħal hekk ħanidu aħna bħal Ġesu. Ġesu it-talb kien kollox għalih. Fil-fatt meta qalulu għallimna nitolbu. Għaliex? Għax kienu jaraw il-mument, il-mod kif kien jitlob, kien xi ħaġa mhix tas-soltu. Mhux kif kienu jitolbu huma, kif kienu mdorrin jitolbu huma, kienu jaraw qawwa, kienu jaraw awtorità. Meta Ġesu kien jitlob, u manifestazzjoni tal-Ispirtu Santu, mirakli, sinjali, fejqan. Issa jekk aħna replika ta' Ġesu, u maħniex naraw dawn il-manifestazzjonijiet, iktar għandna bżonn nitolbu. Iktar għandna bżonn ninaqdu. Ħalli naraw fej qegħdin miżmumin għaliex maħniex naraw ċertu affarijiet. Iktar milli tidħol fil-preżenza tal-Alla. U issaqsih għaliex mulej, għaliex għadni f'din is-sitwazzjoni. Mela il-mod kif naħsbu irid jinbidel. Ma nistax jien I settle for this għax dik jismaħħa aktar il-mulej. Għax dik prayer warrior u għax dak interċessur. Le. Ma nistux ninserħu fuq ħadd ieħor, aħna rridu nkunu whole għalina nfusna għax il-mulej hekk irid. Relazzjoni ma' kull wieħed waħda minna. L-Ispirtu tiegħu f'kulħadd qiegħed għal minu tiegħu ovvjament qed ngħid. Sewwa, mela il-mod kif naħsbu. Qatt tgħaddilkom ir-raskom tibda tgħid kemm naħsbu differenti imma minn dak li hemm miktub, jekk ma noqogħdux attenti. Il-mod kif ġejna maġunin fid-dinja, kollox kontra dak li hawn miktub. Għalhekk Pawlu jinsisti u jedinna, ġedduh moħħkom, kull jum irid jiġġedded biex taħsbu biss dak li hawn miktub. U aħna tant ġejna ffurmati naħsbu kontra. Jekk toqgħod għalhekk xi kultant meta aħna naqraw il-kelma tal-Alla, mhix dejjem toġobna u narawha iebsa għax id-dinja l-mitna mod ieħor. Iċ-ċertu kumdità li kollox kif joġob lilna, nara u kif jaqbel lili. Ġifieri imma il-kelma tal-Alla ma teċek, issa li inti tbiddel moħħok bil-mod kif irrid Alla hija daqsxejn iebsa. Imma għandna l-Ispirtu tal-Alla li jekk verament aħna badnija li it's not about us,
waħidna mejtin aħna, imma ġofina hemm qawwa enormi li iktar ma jkollok jien naf forsi tkun għaddej minn weakness jew dwejja jew toqol fil-ħajja li kontinwament ġejjin biżgħat, inċertezzi bħalissa minn kif nisejra d-dinja vera. Imma aħna lina m'għandix tkun u fil-fatt tibda tissorprendi ruħek kif tibda tħoss ċertu paċi f'dat taħwit kollu vera. Imma hemmhekk tara int min tagħmel xejn biex tkun fil-paċi. Il-paċi qegħdem għax għandna rivelazzjoni li Ġesu għalinna qatt min se tkun waħdek, fl-ebda mument mu ħanitilqek sekonda. U aħna għandna din ir-rivelazzjoni ngranata fina u żommok fil-paċi. U la ġiblek ansjetà, grazzi ma. Jekk ma tħossok xekk, tibżax. It-talb kollox idawwar u għalhekk qiegħed it-talb u l-qbil u ħajkonna 5 minuti għalhekk wara illum biex min forsi tilli ma jingħadni ma nistax ningrana biex nimxi f'daw ir-rikkezzi ta' Ġesu. Tibżax, it-talb għalhekk qiegħed. Nitolbu flimkien fitxuh it-talb aħwa. Għax huwa l-weapon li l-arma li ġali d-demonju l-infern jitriet. U għalhekk ma jkonniex aptit, hekk noqogħdu fimt, jipprova jiġiblek minn kollox, jinqala minn kollox biex ma titlobx. Jew inkella dik issa nitlob minn ftit ieħor, issa nitlob, u tibqa' ma tinqimmalix għax ma hemmx revelazzjoni ta' min qed titkellem. U li l-moment li inti ddur leħ m'hemm xejn impossibbli u dak li wieħed titijulek. Dak huwa t-talb. M'hemm xejn impossibbli għal Alla. Jekk hawn xi ħaġa li mhux qed isseħħ fina, hija għax aħna qegħdin noqogħdu lura. Inkella Alla giddieb. Mhux li mhijux. Għax aħna nitolbu skont dak li hemm miktub kif għamel Ġesu. It is written. Mela, l-għażliet tagħna jinbidlu. Jekk aħna konna nażlu ċertu affarijiet fid-dinja, mdorrijin fihom u qed inħossuhom ibsin. Kif ngħixu fejn immorru, x'ngħidu, kif nilbsu, ma' min nagħmluha. Kollox irid jinbidel għaliex? Għax hekk int qed tħoss issa fl-ispirtu tiegħek. Dik hija trasformazzjoni fejn kont tmur qabel m'għadux jogħġbok. Il-paroli żejjed li kien ikun hemm bejn ma' min konna nintaqgħu tħossu jdejqek. Sewwa, ġifieri b'nar ma trid tibda tevita dawk. Il-postijiet fejn konna mmorru tibda tara affarijiet li jdejquk. ċertu mutetti, ċertu lbis, ċertu kliem li jingħad, iktar u iktar fejn tara n-nuqqas ta' Ġesu ma jinstema' mkien, hekk ma jbaxxuhx ukoll. Jiġifieri fejn tara idolatrija għal affarijiet li mhumiex tal-Alla, tibda tara kif jollu l-bniedem u x-xogħlijiet u s-sitwazzjonijiet u tara li Alla mu qiegħed imkien, tibda tħossok imnikket u ma tkunx tittersaq lejn dawk l-affarijiet u lejn dawk in-nies. Jiġifieri dit tip ta' trasformazzjoni trid tidher fina u titħossa fis-sens, you sense it. Mhix għax obbligat li tagħmel hekk. Ma nimxux li għax aħna obbligati, aħna għax we want to. Għax irridu, imxenqin. Anzi nibdu nirrabjaw, imma kemm m'għandix nagħmel illum mulej ħassra kieku qed naqra l-Bibbja aħjar. Kieku qed nisma' xi preach aħjar mulej, kieku nista' minn filgħodu sa flaxija. Imma ovvjament hemm ċertu affarijiet li jridu jsiru u l-mulej jaf. Imma li aħna ntuħ dik il-priorità. Spiritu Santu jiena invite you kif tiġi. Nistiednek mulej biex tuħu over tal-ġurnata. Il-moment li tiftaħ għajnejk. Għax id-demonju ġaj kun qed jippjana kif se jaqbad jostakolak. Allura l-moment li tiftaħ għajnejk, Spiritu Santu, nistiednek, hu over. Ejja rrenja jint f'dil ġurnata tiegħi.
U il-moment li tagħmel hekk jiġi. Mhux jiġix qiegħed hemm, imma he takes over. He takes over. Mela, l-għażliet tagħna, il-lifestyle tagħna. Mhix għax aħna sirna differenti ta'. Mhux għax aħna bil-qawwa tagħna, imma l-Ispirtu ta' Alla qed jaħdem fina. Alla qed jaħdem fina biex idawwar kollox għall-glorja tiegħu. Dak u l-qawmien li esperjenzajna dal-jumej u li tant fraħna fih, ġurnata sabiħa kienet anki hawnhekk, sewwa l-Ispirtu ta' Alla over orina il-Ħadd, vera kienet sabiħa, ejja nkomplu, ma ninxfux, ejja nkomplu f'dan f'din il-bubbling li qed jagħmlilna l-Ispirtu ta' Alla biex jurina kemm hu tajjeb. Tantu ħanin mimli grazzja. Jenna nifirħu fih, kollox jenna, kollox jenna. Issa sirna sensittivi għall-Ispirtu ta' Alla. Issa Alla nnifsu jkellimna f'qalbna u aħna qegħdin nitalmu nisimgħuh. Dik hija l-qawmien. Il-qawmien li aħna qegħdin nesperjenzaw. Issa ħajjitna ġib glorja lil Alla. Għaliex? Għax hemm il-preżenza tiegħu fuqna f'ħajjitna. Daqshekk aħna prezzjużi. Inħossuna dejjem irridu aktar minnu u lejn Ġesu talb tifħir u qari tal-kelma jsiru prioritajiet. Jekk għadhom mhumiex, ejja nitolbu llum. Ħalli jsiru. Itolbu llum u lej fawwarni b'daw l-affarijiet. Ejnhom joħorġu minn ġofija l-ħin kollu. U jtihomlok, ovvja li jtihomlok. Għax hija rrida tiegħu. Mela, Ġesu grazzi li l-Ispirtu tiegħek mhux biss irid ikun preżenti bħal medna, imma jrid jimmanifesta. Anki fil-Knisja aħwa. Fil-Knisja l-mulej x'għamel? X'għamel tagħna id-doni, il-kol kemm aħna. L-Ispirtu qassam id-doni fuq kull wieħed u waħda minna biex isarfu għal ħadd ieħor, ġifieri biex naraw il-Knisja u s-saltna tikber. Ara kemm ħaseb għal kollox, aħna xejn. Mhix li tallimna aħna ta' l-iskola u l-edukazzjoni li ħadna tajbin daw kunu użawhom għall-glorja t'Alla. Imma mhux permezz ta' dawk ta' se nkabbru s-saltna t'Alla, se nkabruha bid-doni li hu jqassam fuq kull wieħed u waħda minna u li aħna responsabbli li nużaw. Xi skritturi għandna? Għandna l-ewwel Korintin 12 ejja mmorru hemm ħalli niftħu daqsxejn ukoll. L-ewwel Korintin kemm sew li niftakru x'għamel Alla magħna. Kontinwament qed inġedduha dil ħaġa. Mela, l-ewwel Korintin 12 minn 4, vers 4. Hemm mbagħad diversi doni, imma l-istess wieħed huwa l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed huwa l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem f'kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-rivelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Lil wieħed kliem l-erf mill-istess Spirtu. Lil ieħor il-kelma tas-sapjenza mill-istess Spirtu kollox hu. Lil ieħor il-fidi mill-istess Spirtu. Lil ieħor id-don tal-fejqan mill-istess Spirtu. Wow. Lil ieħor is-seta tal-mirakli, lil ieħor id-don tal-profezija, lil ieħor id-don tal-għażla tal-ispirti, lil ieħor diverżni ilsna, lil ieħor tifsir tal-ilsna. Dan kollu jaħdmu l-istess Spirtu wieħed li qassam lil kull wieħed kif joġbu. Qed taraw x'qawwa ġiet investita l-qawwa permezz ta' dan il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu meta ċeda l-Ispirtu t'Alla il-mument li ħareġ minnu u ġie depożitat fina. Xi ġmiel ġara fuq dak is-salib u mal-qawmien. Glorja lilek Ġesu. L-ewwel Korintin 14 wieħed jgħid ixxenqu ukoll għad-don tal-Ispirtu. Taf tista' tixxenna għalih u l-mulej jomlok. Jekk tixxenna, alla vola jqassamhom kif joġbu, ma wara qed jgħidilna jekk tixxenna għalih il-mulej
itijulek. Atti 10-44-46 hemmhekk insibu il-qawwa tal-ilsna li meta nitkellmu bil-ilsna il-baptism of the Holy Spirit meta aħna nitamdu fl-Ispirtu ġifieri mhix qiegħed fina biss immissa qiegħed fuqna wkoll fuq ħajjitna biex dawn id-doni ikunu nistgħu nħadmuhom għax mingħajru ma nagħmlu xejn. Xejn. U l-iktar ħaġa sabiħa, l-iktar ħaġa li tara sodisfaċenti anki għalina li meta nagħmlu xi ħaġa li l-Ispirtu tal-Alla sejħinna liha, u ġifieri mhux naqbdu nagħmlu aħna. Tħoss inti you be aware tal-kobor tiegħu tibda tgħid imma kemm jiena mien xejn. Jien m'għamilt xejn biex għamilt hekk, biex tkellimt hekk illum, biex rajt dak il-fejqan. Hemmhekk tibda tara il-qawwa verament taħdem. Il-mulej, il-glorja kollha għalih. Grazzi Ġesu. Issa, Mark 16. Mark 16. Meta ġejna mogħtija il-Grand Commission, di il-missjoni li Ġesu issa ħalla u li mingħajr l-Ispirtu Santu żgur xejn ma ħanamlu minnha di, imma għalhekk ħalliha għal kontinwament tax-xogħol tiegħu. Mela, Mark 16 minn 14 sa 18. ħanaraw supernatural acts. Iġifieri ħanaraw li Ġesu għalinna morru għamlu huma sopranaturali. Mela, fl-aħħar ħanibdew minn vers 14. Fl-aħħar wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom, nisimgħuha di, ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi. Għalhekk ċanfarhom għax kienu nieqsa mill-fidi. U hekk rashom ibsa li ma emnux lil dawk li kienu rawh wara li qam il-mewt. Jiġifieri araw naqra m'hemm xejn ibes iktar għal Ġesu li jara meta ma jaranix bil-fidi. Ġifieri hemmhekk iċanfarna, sobu iċanfarna, meta websu rasna u nibqgħu ngħidu ma jista' jkun di, imma vera di, imma. Jibda jorik b'tant affarijiet tanġibbli li hu qed jaħdem imma still nibqgħu niddubitaw. Xi kultant, għax għal-aras dejjem, u qallhom morru fid-dinja kollha bli tajtkom morru u toqgħodu tiddubitaw xejn. X'għandru l-Evanġelu lil ħolqien kollu? Min jemmen u jitammet isalva. Iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. Ġifieri dan kollu qiegħed għal min jitammet, jemmen u jitammet. Sewwa. U dawn huma issa is-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Hawn min jemmen hawn, ħanarollu jdejkom. Mela da s-sinjali kollha ħajkunu fuqkom u fuqi l-ewwel waħda, grazzi Ġesu. Mela, dawn huma s-sinjali li jsieħbu lilna li nemmnu. Fismu nkaċċu xjaten, alleluja. Fismu nitkellmu bil-sna ġodda. Fismu naqbdu s-srib bidejna u jekk nixorbu xi xorb li jġib il-mewt, alleluja, ma jagħmlinniex ħsara. Inqedu jdejna fuq il-morda u dawn ifiqu. Grazzi mulej, grazzi missi. Mela, dawk li jagħmilna Ġesu permezz tal-qawmien li aħna qegħdin ingawdu waħwa. Il-qawwa tal-qawmien preżenti għax ma nixtieqx indum ħalli anke nagħmlu ftit talb għal min irid. Imma niftakru li Ġesu li Alla qallhom il-manna kull jum ridu jiġbruha. F'Eżodu 16 vers 4 jgħid, il-poplu kollu joħroġ jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun meħtieġ għal ġurnata. Il-manna tal-bieraħ mhijiex biżejjed għall-lum. Jekk qed taħseb li ħatidħol li ħatkellem il-mulej darba fil-ġimgħa u terfaħħom. Tgħid issa tlabt mela ħajibqa' jżomm 6 ijiem dak li tlab. Hawnhekk qed irlek leta. Jien irridek kull jum, kull ħin u kull mument, ejja ġbor il-manna ħalli tiekol, tissaħħaħ, tisma' leħni, titma' l-ħadd ieħor. U dak li jgħod tal-lum
jaqafaw, għada titterġa' tibda. Għax il-kelma tal-Alla tgħid il-grazzja, il-ħniena u t-tjubija tiegħu huma friski kuljum. Ma rridu xejn, x'jedulu, midbil. Ġesu kollox frisk. So, illum din il-ġurnata l-aħwa nitlobkom biex verament f'din l-atmosfera li qegħdin fiha inħalluha tiġġedded minn preaċa l-oħra. U din ma tinti tagħmel l-atmosfera biex inmulej jagħmel il-mirakli hija importanti. U kif ħanalaq bl-aħħar skrittura, ħanitfu worship song fejn ħanistidnu verament il-Ġesu jieħu over. Biex ikompli fejn ħalla l-bieraħ u jibqa' dej bil-mirakli u s-sinjali. U fejn għandkom son nittalb ejjew nitolbu flimkien. Ħalli naraw verament din il-Grand Commission isseħħ fina u li verament nitalmu naħsbu nġeddu moħħna kif irritu. Imma niftakru nutriment u gwida friska kuljum. Nutriment u gwida friska kuljum iwassluna għat-tielet aspett imbagħad li huwa li aħna meta mmorru ngawdu lil mulej fl-eternità hemm imniżżel ukoll li l-mulej mhux biss qajjimna spiritwalment, ma qajjimna wkoll il-ġisem tagħna f'ġisem glorjuż. Jiġifieri hemmhekk tkun il-qawmien sħiħa tagħna għall-eternità ma' Kristu. Imma ħanaraw x'qal lil fi Ġwanni 11 ejja mmorru hemmhekk ħanispiċċaw b'din l-iskrittura. Kemm sabiħa. Meta Ġesu kellem lil Marta u l-Marija hawnhekk meta raw il-ħuhom miet il-kliem ta' kuraġġ li verament lil din l-oħt tagħna. Mela, Ġesu huwa l-qawmien u l-ħajja minn vers 17. Meta wasal, Ġesu sab lil Lażru li kien ġajilu 4 fil-qabar. Betanja kienet qrib Ġerusalemm, xi 15-il stadju lem minnha. Ħafna lut kienu ġew għand Marta u Marija biex jifarġuhom minħabba ħuhom. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu, mulej, kieku kontaw ja ħasra, hija ma kienx imut. Imma ukoll issa jiena naf li kull ma int titlob lil Alla, Alla jagħtihulek. Mek qed naraw fidi, enormi. Ġesu qalilha ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marija, jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu, jiena huwa il-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija u koll jekk imut jgħix. Ovvjament, aħna xi darba rridu mutu jekk ma jiġix Ġesu għalina qabel. Imma min issa qegħdin ngawdu lilu li jienu min issa qegħdin fil-qawmien tiegħu. Kull min jemmen fija ukoll imut jgħix u kull min jgħix u jemmen fija jekk nimxu f'dan il-qawmien li llum qed nippritkaw dan ma jmut qatt. Wow, temnu inti dan? Iva, mulej weġbitu. Jiena nemmen li inti l-Messija li bentalla dak li ġi fid-dinja. Halleluja, u huwa dak li aħna nemnu mulej. U ta' dan aħna nirringrazzjawk missier ta' din il-kelma mulej li inti oġbok mulej illum tibda biex aħna naraw dak kollu li inti għandek għalina jseħħu jsir mhux tul din il-ġurnata llum biss imma tul daw l-jiem kollha li aħna se naqsmu f'din il-konferenza. Irrid ngħid ukoll talba ma li qegħdin issegwuna online. Intom li qegħdin tisimgħu din il-pretka, dan il-messaġġ li aħna llum prattikament bdejna l-ġurnata bih. Intom ukoll gawdejtu l-qawmien, gawdejna lejt li għadda, imma llum ftaħna fuq li verament ħangawdu minnu dan il-qawmien. U inti forsi llum qed tgħid li ma jiena ma fimx kollox.
kollox tista' tifhem jekk bħalissa inti tgħidlu mulej Ġesu jiena rrid dak kollu li jiena smajt illum li jiena rrid il-ħajja fik u tista' titlob warajja bħalissa. Għidlu, mulej Ġesu. Nirringrazzjak li llum kienet ġurnata speċjali għalija. Illum oġbok tagħtini l-grazzja li nisma' il-verità. U l-verità hija int mulej Ġesu li mingħajrek m'hemmx ħajja, li mingħajrek hemm biss mewt u li jiena nikkonoxxi li jiena għadni mejta midimba fik imma jiena llum qed ngħidlek mulej Ġesu jiena nafda fik biex issalvan. U nitolbok biex bid-demm li inti xarritt għalija. Nitolbok taħfirli, taħsilni, tagħtini ħajja ġdida u tgħinni permezz tal-Ispirtu Mqaddes tiegħek biex ngħix dil-ħajja tal-qawmien ħalli nkun nista' niġi ngawdik minn issa għal dejjem. Spiritu Santu, nitolbok tgħinni biex nibda nifhem din ir-realtà tal-ħajja għax din hija realtà u nibqa' ngħix fiha biex bil-qawwa tiegħek inkun nista' neleb kull attakk u kull xkil diaboliku li jipprova jiġi kontrija. Għall-glorja tal-Missier f'isem Ġesu Kristu, amen. Aħna nsellmulkom u nistidnulkom biex tiġu hawnhekk. Aħna ħankomplu għaddejjin issa b'messaġġi oħra u llejla u dal-jumej ukoll li ġejjin f'din il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Amen.